U kren li kien maħrub mill autoritajiet Italjani inżam taħt arrest preventiv wara li ġie arrestat f'pajjiżna fuq talba ta' estradizzjoni. Il-prosekuzzjoni mmexxija mill-ispettur Rodrigo Spiteri resqet lil Petro Palamar ddim il-Maġistrat Joseph Gatt wara li ġie arrestat bis-saħħa mandat ta' arrest Ewropew maħruġ mill-Italja. Palamar li użaw kolli isem ta' Giorgio Tugushi ma il konsens tiegħu li jirritorna l-Italja biex jiskonta sentenza ta' tliet snin ħabs imposti fuqu u fuq ħames tirġiel minn qorti kriminali f'Turin Fejn batax asser minn żewġ appartamenti. Eġizzjan ta' 29 sena minħal ormi ba' jinza arrestat wara li ġi akkużat li jaddet psikina l-lek siħbatija u li kienet ila u għatresa qoddim il maġistrat Joseph Gatt fuq akkużi ta' violenza domestika fil waqt li wijġab muxħati l-imputat tal għal l ħersi mill-arrest ma' kollu l-qorti ċahded din il-talba minħabba il-natura ta' rrejat u l-fat li ma' kellix il-konfort li jista jubdi l-kondizjoniet tal l mill-arrest inħarġetu koll ordni ta' protezzjoni fil-konfront tal-mara. Salju balda ta' 27 sena mis-Senegal baqa' jinżamm arrestat wara li ġie akkużat li stupra mara pollakka. Il-prosekuzzjoni spiegat li l-mara kienet minn li kamra fil propietat tal-imputat fl-4 ta' Lulju, waqt li kienet t-tivja mal l-Europa. Madana kollu ma' li flashrata ta' lejl l-wastet fil propietat indunat li set torqot fil-istess sodda ma' l-imputat. Peres li kien tard billej l-mara ċetta ċorta li torqotem, u kienaw li l-imputat allegatament għamel l-avvanzi sessuali fuq l-mara u stupra. L-imputat miġjuba kontriħ u talab għal-ħersi mill-arrest. Ma kollu l-qorti ċahdeddin il-talba minħabban natura serja tal reati u l fat li l-allegata vitma jon osa inħarġet koll ordni ta' protezzjoni fil-konfront tal-vitma.